Grazzi lilkom illi ċempiltu u tajtuna donazzjoni sabiħa ta' 340,563 euro. Grazzi, grazzi u grazzi minn qalbna. Grazzi. Din kienet iċ-ċifra finali tal-maratona ġbir ta' fondi li organizza l-Partit Nazzjonalista tul il-jum tal-Ħadd. Fondi li nġabru bris il-ħidma li qed iwettaq il-partit ħalli jissaħħu r-riżorsi u l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista jkun jista' jasal għand kulħadd. F'intervent li jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech propju fl-ewwel anniversarju minn meta ħaf idejh it-tmexxija tal-partit saħaq li hu ta' privileġġ li tara lil Maltin u l-Awċin ikunu kburin bil-ħidma li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Il-feeling li tħoss li hemm dawk in-nies kollha hemm barra illi qegħdin jafdaw fik illi tagħmel xi ħaġa ta' ġid hija feeling illi ma tinbidel ma' xejn. Waqt li kien intervistat minn Ertin Safret minn MZPN u Martina Mikallef minn Team Start, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-pandemija tal-COVID-19 u l-effetti li ħallit u brabta ma' dan tkellem dwar l-importanza li għandna nagħtu lis-saħħa mentali aktar u aktar wara din il-pandemija. Kull diffikultà li jkollna, kull mument iswed li jkollna, noħorġu minnu u nużawh bħala talima. Bernard Grech waqt din l-intervista sqal iż-żgħażagħ li għandhom l-enerġija, ix-xewqa u l-kapaċità li jbidlu kollox iridu jkunu katalisti ta' din il-bidla flimkien mal-adulti u l-anzjani li lil dan il-partit u l-pajjiż għamlulu ħafna ġid. Matul il-maratona parteċipaw ukoll diversi attivisti tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll deputati u kandidati għall-elezzjoni ġenerali fis-sem il-partit.